B'effett immedjat twaffqu żjarat kollha fid-djar tal-anzjani tal-Gvern tal-Knisja, privati u residenza ta' San Vincenz de Paul. Il-Ministeru għall-Familja qal li f'dawn ir-residenzi jistgħu jieħdlu biss u f'każi eċċezzjonali dawk il-persuni li jirrakkomandaw in-nursing officer, it-tabib jew il-kap tad-dar residenzjali stess. Il-Ministeru qal li din id-deċiżjoni kienet meħtieġa bilan li titħares is-saħħa tal-aktar nies vulnerabbli. F'deċiżjoni simili l-Ministeru għall-Intern ħabbar li l-faċilità korrettiva ta' Kordin mhix se tilqa' viżitaturi għas-7 ijiem li ġejjin. Dan bħala prekawzjoni sabiex każijiet potenzjali ta' coronavirus ma jinfirxux fil-faċilità li jispazju magħluq b'konċentrazzjoni ta' mijiet ta' persuni. Għalli dan il-pass ittieħed fl-interess tas-sigurtà tal-priġunieri u l-ħaddiema tal-faċilità. It-tmexxija tal-faċilità qalet li se tevita wkoll movimenti mhux meħtieġa jew urġenti lejn u mill-faċilità. Miżuri simili qed jittieħdu fiċ-ċentri ta' detenzjoni fejn jinżammu l-immigranti. Intant l-imxija tal-coronavirus waslet ukoll għal sospensjoni tal-futbol lokali. Fil-fatt l-Assoċjazzjoni Maltija għal-Futbol ħabret li l-lob kollu mill-kampjonati domestiċi kemm tal-futbol kif ukoll tal-futsal ġew posposti għall-10 ijiem li ġejjin. Dan wara li iktar qabel l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Plejers tal-Futbol ħabret li l-membri tagħha riedu li l-lob kollu jiġu pospost. L-istess ġara l-futbol fl-Ewropa. L-UEFA ħabret li l-lob kollu skedat mit-Champions League u l-Europa League li kienu skedati għal-ġimgħa d-dieħla jiġu posposti. Dan fil-waqt li l-futbol kollu fl-Ingilterra ġi pospost sa 3 ta' April. Din is-sospensjoni se tolqot il-kampjonati kollha fl-Ingilterra. Ma dawn tħassru wkoll il-lobit friendly li kellu jilgħab it-tim internazzjonali Ingliż dan ix-xahar kontra l-Italja u d-Danimarka. Tħassar ukoll il-Grand Prix tal-Awstralja fejn ġie deċiż li l-bidu tal-istaġun ġdid tal-Formula 1 ikun pospost. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.